L-għodwa tas-Sibt ħażdet il-ħajja ta' missier li kellu fi ħsiebu li qatta tmiem il-ġimgħa ma' martu u ż-żewġ uliedu. André De Battista, 40 sena, kienet jimxi fl-għadira anki biex forsi jirilassa mix-xogħol li kien jagħmel tant b'dedikazzjoni fil-qasam tal-ospitalità. Kien għall-ħabta tas-7-20 meta fi triq il-Marfa huwa spiċċa ttajjar minn karozza tat-tip Toyota Passo misjuqa minn żagħżugħ ta' 22 sena mill-Fgura. Jidher li ż-żagħżugħ kien fi triqtu lejn iċ-ċirkewwa u wara li ntlaqtet il-persuna li kienet fi triq, il-karozza nstaqet ftit metri imbagħad waqfet. Propju hawn li karozza oħra tat-tip Subaru daħlet fit-Toyota. Kien ftit tal-ħin wara li bdiet tidwi l-aħbar bit-telfa ta' raġel li jgħix il-Mellieħa li iżda ftit wara dawk li kienu jafu lil De Battista indunaw li dak li ftit qabel kien qed jaħdem magħhom mhux se jerġgħu jarawh. Fost dawn hemm Piera Ġus li meta morna propju fl-istabbiliment fejn kien jaħdem André għalilna kemm il-vittma kien raġel tal-familja. L-pjanijiet mal-familja tiegħu. Kien ħobb ħafna tfal tiegħu u l-familja tiegħu. Was a family man. Kien dejjem jibbukja leave biex qatta jara li kellu work-life balance mat-tfal u mal-familja tiegħu. Ex-kollega ieħor għalinna wkoll dwar il-passjonijiet li kellu André. Fissat fuq il-Milan, ħafna fissat mhix kelma appropriate għalih, kien iktar minn fissat. Kien fissat ukoll fuq il-films u television series, min jaf kemm għamilna shifts naħtu flimkien, imbagħad iwassalni id-dar, imbagħad nagħmlu xi sija oħra nitkellmu fil-karozza dwar li jkun. Kien jagħti parir ta' missier, kien jagħti parir ta' ħabib minn kollox, għandna xxukjati llum. Quddiem din it-traċedja bla dubju il-kollegi ta' André naqdu iktar u l-memorja tiegħu tibqa' f'qalbhom għal dejjem bħala André il-kollega, ir-raġel ġentlom, il-missier li kellu familja xieħu ħsieb. Ċertament, ovvjament għodu mhux ħares żgur. Speċjalment bħalissa ngħinu lit-tim li kien jaħdem jew iktar close, ilhom jew snin twal, tkun diffiċli.